L-użu dejjem jikber tal-intelligenza artifiċjali fuq il-pjattaformi soċjali qed tqajjem mistoqsijiet serji dwar il-protezzjoni tal-privatezza, il-kunsens u d-dinjità tal-individwi online. F'dan il-kuntest attivitajiet riċenti fuq il-pjattaforma X, ex-Twitter, waslu għal reazzjonijiet minn diversi politiċi Ewropej, fosthom l-Europarlamentari Thomas Bajada li esprima tħassib tiegħu dwar kif ċerti għodot ibbażati fuq l-AI qed jintużaw b'mod problematiku. F'kitba fuq LinkedIn Bajada irrefera l-każijiet fejn sistemi tal-intelligenza artifiċjali qed jintużaw biex jinħolqu immaġini jew kontenut diġitali li juru persuni f'sitwazzjonijiet li ma jkunux taw il-kunsens tagħhom, inkluż kontenut ta' natura sesswalizzata. U enfasizza li dawn il-prattiċi għajmu kwistjonijiet legali u etiċi, partikolarment meta l-vittmi jkunu vulnerabbli jew minorenni. Bajada nnota li fil-waqt li l-libertà tal-espressjoni tibqa' prinċipju fundamentali fid-dinja diġitali, din ma tistax tintuża bħala skuża biex jiġu injorati d-drittijiet u s-sigurtà tal-individwi. Skontu l-iżvilupp tal-AI jeħtieġ li jkun akkumpanjat minn regolamentazzjoni ċara u effettiva, speċjalment fuq pjattaformi b'firxa globali bħal X. F'reazzjoni separata fuq X l-MP Malti saħaq fuq il-bżonni li l-istituzzjonijiet Ewropej ikomplu jaħdmu biex jiżguraw li l-użu tal-AI ikun responsabbli u marbut m'obbligi ċari għal pjattaformi diġitali. Huwa sostna li l-liġijiet eżistenti għandhom jiġu implementati b'mod konsistenti u fejn meħtieġ aġġornati biex jirriflettu realtajiet teknoloġiċi attwali. Din il-pożizzjoni tidħol f'dibattitu usa li qed jiżvolġi fl-Unjoni Ewropea dwar kif għandhom jiġu regolati l-pjattaformi soċjali u l-għodot tal-intelligenza artifiċjali bilan li jinżamm il-bilanċ bejn l-innovazzjoni, l-libertà tal-espressjoni u l-protezzjoni tad-drittijiet fundamentali. Bajada sostna li t-teknoloġija għandha tkun mezz li ssaħħaħ is-soċjetà u mhux li tikkontribwixxi għal ħsara jew abbuż u appella biex il-kwistjoni tibqa' fuq l-aġenda politika Ewropea.